Xejli meta intkom bħala Responsible Gaming Foundation iżżuru scale differenti, kif jieħdu għat-tfal, kif inhu l-feedback tagħhom? Mela, ikun hemm tfal li mill-ewwel hekk tarhom jieħdu interess u jifhmu dak kollu li inti tibda tgħidilhom. Oħrajn idumu ftit biex jifhmu forsi għax il-kunċett mhux ikun tqil għalihom għax illum it-teknoloġija daħlet fil-ħajja tagħna. Però titisek iktar telabora fl-affarijiet fejn tidħol edukazzjoni. Allura aħna nużaw għandna l-maskott tagħna tal-Fondazzjoni Ċipi li jismu Ċipi u fejn jieħdu gost meta jarawh. Plus li qed nużaw il-preżentazzjoni fejn aħna biha din iktar infemuhom il-kunċett ta' xi ġifieri meta tilab b'mod responsabbli. Kien ir-Responsible Gaming Foundation għamlet ftehim mal-Ministeru tal-Edukazzjoni. Femna ftit. Mela lura f'Jannar 2015 il-Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli sewwa qed tgħid għamlet ftehim mal-Ministeru tal-Edukazzjoni fejn skont dan il-ftehim aħna bħala fondazzjoni nduru l-iskejjel ta' Malta u Għawdex kollha inżuru l-istudenti tas-sena primarja, fourth year primary students, fejn permezz ta' preżentazzjoni ħelwa u flimkien mal-maskott tagħna Ċipi nipprovdu tarif lil dawn it-tfal fuq x'inhu lob responsabbli, x'jista' iwassal għal lob kompulsiv, x'jista' jwassal għal lob patoloġiku. Is-sigħat twal li tfal tagħna qegħdin iqattaw quddiem il-consoles, quddiem jilagħbu lob free online. Affarijiet li sfortunatament jistgħu jiftħu daqsxejn it-tieqa ftit għal vizzju tal-lob. Biss taħseb illi fondazzjoni bħal Responsible Gaming Foundation importanti li tagħti talks bħal daw fi scale differenti? Ara, illum, it-tfal tal-lum għandhom aċċessibilità għal dawn devices online, allura tajjeb li aħna nagħmluhom iktar aware hija kampanja ta' prevenzjoni ġvera li programm bħal dan jiġi l-iskola u speċi jallerti għall-itfal il-periklu li jistgħu jidħlu fih jekk huma ma jkunux jafu kif jużaw daw id-devices so. U bħal kollox il-prevenzjoni aħjar mill-kura. Kura, eżatt. Grazzi ħafna. Grazzi.